Waqt il-programm TVAM, il-whips ta' żewġ gruppi parlamentari Joe Mizzi u David Agius iddiskutew is-sitwazzjoni kurrenti fil-Parlament. Il-whip tal-grupp parlamentari Laburista Joe Mizzi fakkar li l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni Laburista dwar il-ġustizzja u l-intern kellha tkun diskussa se jannar li għadda kif kien intrabat li jsir il-Ministru Tonio Borg f'Diċembru tas-sena l-oħra, meta kien għadu huwa il-Leader of the House. Madankollu wara li l-Ministru Carmen Bonnici, illi kien responsabbli huwa stess mill-ġustizzja u l-intern, sar Leader of the House f'jannar li għadda, dan bl-appoġġ tal-Prim Ministru ma żammx kelmtu anki fuq dak li kien wiegħed Tonio Borg. Mitlupjati spjegazzjoni dwar dan il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Agius ġustifika l-fatt li l-Gvern ma żammx kelmtu billi għall-ewwel darba iddikjara illi minn dak iż-żmien il-hawn għall-Gvern iċ-ċirkostanzi jinbidlu. Hija ħaġa ċara li minn dakinhar li ingħatat u nqalu dawk il-kliem li kien qabel Jannar, l-affarijiet bidlu f'dak il-pajjiż. Dak il-tajt tal-Onorevoli De Bono. Ma tal-Onorevoli De Bono, mhux ovvja. Min-naħa tiegħu Joe Mizzi tkellem dwar l-implikazzjonijiet tad-deċiżjonijiet li jrid jieħu l-Speaker fi żmien li ġej dwar il-mozzjonijiet li resqet l-Oppożizzjoni biex il-Parlament jitħalli jiddiskuti b'urġenza il-mozzjoni dwar il-ġustizzja u l-intern u l-mozzjoni dwar Richard Kakija Caruana. Imma il-kwistjoni kollha hi illi veru illi l-Speaker jiddeċiedi tajjeb jew ħażin dejjem. Però dawn il-ġranet li ġejjin, dawn il-ġimgħat li ġejjin, hemm id-demokrazija parlamentari fin-nofs. Id-demokrazija parlamentari qiegħda fil-periklu ħafna. Issa l-Speaker li jew isalva id-demokrazija parlamentari jew jariqha.